Min kajja l-Uffiċu Nazjonali tal-Istatistika, il-Komissjoni Ewropeja u saħansitra dokumenta għabel budget u rew kif minnu li fl aħħar snin nħol u 20.000 pjek il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għet kompli repeti din ċifra pala l-akbar suċċess tal-gvern Mijaw ma jaqblux ukoll l-ekonomisti ta' pajizna. Dil kwestjoni hija nofs verita. Jekk nofs verita, iċ ħar mill-verita kolla, jew aħjar. Għalli fidejk. F'intervista ma' One News, l-ekonomista Karn Farrugia jgħajt li meta l-Prim-Ministru kvota ċifri ta' 20.000 fimpi ġdijt, ikunet inkludi t-ġdijt tal-istess kontratti definiti, ħaddiema li daħlu fl-istess impieg fl ħaddim jħor, kif u koll part-time. Imma meta ta' analizzom daw, t-fisser, illi u għed seta' kien ġob illi u għed ġiri dandant u maċa għal ġob jħor. il u ħafna ġobs f fej kunu part-timers jaw kunu għan contract kontrakt bizis. Karfarruġa jgħajt l, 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 -l xool, li meta jitkellem fuq xoll, il-Prim Ministru għandu jikonsidra u koll l-impieg l-intilfu fl aħar erba snin. Jek l-istampa preċiza fil-qasam ta' xol ta' l konklużjoni li l-impressjoni ta' 20.000 fil-impieg ġdid mi reali. Fi klim il-ċifra ta' impieg ġodda fl-axar erba snin mi aktar minn 7.000. Imma mux jgħati l-impressjoni li daw il

il-verità. Il-gvern għandu jkun onest mal-poplu dwar l impjiegi Mal-poplu għandu jkun onesti. Il-poplu turiex. Turiex li jinti ġenju kbir. Għalek mandu xikun hemm seġerazzjonijiet ma tal-Prim Ministri kwota ċifri tal-ħol in tal-impiegi, għax fl-axar mill-axar l seġerazzjonijiet qed telfulu l-kredibilità kollha. Imma li tiġi tajt u mbagħad tesaġera u tajt l-ħlot 20,000 jobs, li ttellifflek il-kreditu kollu.